Għal snin twal, id-Dipartiment tat-Teknoloġija tal-Informatika fi ħdan l-Istitut għall-Istudji Turistiċi tħallaf telqa kbira, tant li l-ITS spiċċa tħallas multi minħabba programmi li kienu jitħaddmu mingħajr liċenzja. Dan it-tarif irriżulta minn numru ta' tweġibiet parlamentari li tal-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit Lewis għal mistoqsijiet tal-Deputat Anthony Agius De Celis. Bil-Ministru jispjega wkoll li tmexxija l-ġdida kellha tagħmel riforma sħiħa. Mela aħna għamilna riforma holistika tas-sistema fejn jidħol information technology. L-ewwel ħaġa tajna laptops lill-lecturers, ma jistax ikollok sitwazzjoni fejn il-lecturers ma jkollhomx għodda sabiex jaħdmu. Tieni ħaġa rajna s-sistemi kollha tal-IT u llum nista' ngħid li l-ITS qed jiffranka iktar minn 14,000 euro fis-sena. Il-Ministru Zammit Lewis fakkar kif l-ITS tħalla fi stat ta' abbandun ukoll fejn jidħlu aspetti infrastrutturali. Argumenta li dan kienet iwassal biex fost il-ħaddiema kien hemm nuqqas ta' motivazzjoni, xi ħaġa li kienet ukoll ikkawżata minn nuqqas ta' konsultazzjoni. M'hemmx dubju li aħna għamilna ħafna riformi interni li forsi ma smajniex bihom. Ħloqna armonija bejn l-istaff akademiku u l-management. Saħħaħna l-management b'nies kompetenti illi jieħdu managerial decisions illi jagħmlu sens. Filwaqt li fl-aħħar sentejn il-Gvern għamel li seta' biex iżid il-livell tal-ITS f'San Ġiljan, dan mhux biżżejjed għall-ambizzjonijiet li għandu f'dan is-settur. Tant li fl-aħħar ġimgħat beda l-proċess biex jinbena kampus ġdid tal-ITS fi Smart City b'investiment ta' iktar minn 50 miljun euro.